Tanniqa qawwija fil-bidunet ta' attività fuq il-fosos tal-Florjana batet messaġġ ta' fiduċja assoluta lil Prim Ministru Laurence Gonzi għandu fil-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar. Waqt l-attività l-Prim Ministru għamel difiża assoluta lil Ministru Joe Cassar fid-dawl tal-mozzjoni ta' sfiduċja li ser ikun qed irressaq kontra tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono u rringrazzjah għal dak li qed jagħmel. Għada kif semmejt il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, kollox jindika li meta terġa' tidħol lura fil-Parlament se ssib mozzjoni tistennik minn deputat tiegħek stess kontra l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar. Se tkun il-pożizzjoni tal-Gvern u inti se tiddefendih lill-Ministru Cassar? Ħaniftehmu jiena u irrid nieħu l-okkażjoni. Jiena ngħid proset u ngħid grazzi mhux biss il-Ministru Cassar. Dan għax skont il-Prim Ministru, is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna huwa tal-aqwa kwalità. U nawgura li nibqgħu nipprovdu da servizz tal-aqwa kwalità. U l-waiting list għal Laurence Gonzi huma xhieda ta' sistema tajba. Frott il-tajjeb tas-sistema hemm il-waiting list. Fid-dawl ta' dan attakka lill Partit Laburista u qal li ma jistax jifhem il-kritika li ssir dwar il-qasam tas-saħħa. Tiġi il-kellima Marilu Iskolejro u tagħmel konferenza stampa u tmaqdarna qudiem kulħadd tara x'affarijiet daw di tagħmel konferenza stampa u tiġi tajt li aħna għandna sistema tas-saħħa li mhux qed tirnexxi li mhux qed taħdem. Fl-interventi tiegħu il-Prim Ministru prova jmewwet il-kritika tal-ex kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija Stephen Brincat li fost l-oħrajn iddikjara li kien ikollu intħil politiku fuq min jiddaħħal biex jieħu l-kura tal-kimoterapija. Aw min jaqbel mod u min ma jaqbilx mod ieħor. Fuq il-fosos Laurence Gonzi wara apprezzament għal dak li sejjaħ bħala xogħol siewi li għamel l-ex Ministru tas-Saħħa Luis Degwara. Minkejja li kien huwa stess li ma reġax ħatru f'din il-kariga wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Fi żmien anki ħansellimlu għax jixraqlu tislima il-Luis Degwara fil-perjodu ta' żmien li kien Ministru tas-Saħħa li tant ħadem għal ġid ta' pajjiżna. Ftit ta' xhur ilu Luis Degwara żvela li kellu ntħil politiku minn fuq net biex qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien iffirmat ftehim mat-Tobba li kien iddeskrivih bħala ftehim bla sens. Fl-interventi tiegħu Laurence Gonzi qal li l-poplu jrid jirringrazzja lill-Gvern talli għandu dik li sejjaħ bħala arja nadifa. Mingħajr ma semma xejn dwar id-deċiżjoni tal-Gvern tiegħu stess li jibda jħaddem il-Power Station tal-BWSC bl-aktar żejt li jniġġes, deċiżjoni li dwarha fil-jiem li għaddew tresqet anke mozzjoni mid-Deputat Franco De Bono. L-arja li aħna nieħdu kuljum huma l-affarijiet li jistgħu jagħmlu differenza f'saħħitna. Wara intervent minn Sażol li qed jistudja l-tabib u li qal li huwa wkoll ġurnalist mal-Partit Nazzjonalista li fi faħħar dak li għaddej fil-qasam tas-saħħa, il-Prim Ministru qal li l-kelma ta' dan iż-żagħżugħ tiswa ħafna aktar minn tiegħu. F'attività ta' aktar minn sija iżda Laurence Gonzi imkien ma refera l-esperjenzi ta' eluf ta' pazjenti li fl-aħħar snin kellhom jgħaddu sija twal fuq stretcher fl-emerġenza mingħajr ebda dinjità qabel ma setat tinstabilhom sodda fis-swali.